Joseph Farrugia se jerġa' lura fil-Parlament wara 16 sena. Dan wara li rebaħ l-elezzjoni każwali fuq il-5 distrett b'distakk minimu ta' 86 vot fuq il-professur Anthony Zammit. Din l-elezzjoni każwali saret wara r-riżenja ta' Carmenu Vella li kien maħtur Kummissarju Ewropew. L-elezzjoni li saret il-ħamis filgħodu damet għaddejja madwar 4 sigħat u għaliha kontestaw 5 kandidati. Għal ħafna mill-ħin beda jidher li kien il-professur Zammit illi kellu l-akbar ċans li jkun elett. Fil-fatt il-professur Anthony Zammit kellu l-akbar numru ta' voti kemm fl-ewwel qatt, kemm fit-tieni qatt, kif ukoll fit-tielet qatt. Kien fir-raba' u l-aħħar qatt li Farrugia qabeż lil Zammit b'86 vot u ġie uffiċjalment elett bħala deputat Laburista fuq il-5 distrett. Joseph Farrugia twilet iż-Żurrieq f'Ottubru tal-1956. Fi stqarrija l-Partit Laburista qal li jinsab perswas li deputat elett ġdid ser ikun qed juża l-enerġija kollha tiegħu biex isarraf il-ħidma tiegħu f'ġid għall-familji Maltin u Għawċin.